Jiena Nadine Axisa, kantanta, nħobb nisma' diversi stili ta' mużika, imma l-istil favorit tiegħi li anke naħobb inkanta huwa l-jazz. Jispirawni ħafna affarijiet, in-natura, l-ambjent, il-baħar, nies pożittivi, jiena nħobb inqatta' ħin nagħmel konverzazzjonijiet ma' nies fuq iktar affarijiet sempliċi. Xi melodija sabiħa, armoniji sbieħ, xi film sabiħ u xi kunċert interessanti fejn iktar meta l-artist jipprova jagħmel xi ħaġa differenti, xi ħaġa sperimentali. L-ewwel wieħed huwa l-album ta' Miles Davis, Kind of Blue. Hekk huwa naħseb album li jgħaddi żmien u xorta jibqa' kurrenti ħafna. U hekk is-setja standard fl-istil tal-jazz naħseb li ħafna mużiċisti dejru ħabtu it. Album ieħor li joġobni ħafna huwa ta' artist tal-Inammira li jisimha Esperanza Spalding, hija bass player u anke kantanta. Dan l-album jismu Emily's D Plus Evolution u joġobni ħafna għaliex hawnhekk Esperanza Spalding ma għażlitx li tibqa' fl-istil tradizzjonali tal-jazz imma tipprova affarijiet differenti, nisimgħu influenzi tal-fusion u anke prog rock dan l-album u naħseb kienta ispirazzjoni għalija biex fit-tieni album nagħmel xi ħaġa differenti. U l-aħħar wieħed huwa ta' Astrid Gilberto, jismu di Astrid Gilberto album huwa d-debju album tagħha. Il-vuċi tagħha taffaxxinani ħafna, għandha vuċi naturali u hekk soothing ħafna. U raġuni oħra għalfejn joġobni ħafna dan l-album għaliex ifakkarni f'meta kont qed nibni repertorju tal-mużika jazz tiegħi u nistudja l-jazz standards u fih ħafna minnhom u jakkumpanja wkoll il-kompożitur li huwa wieħed mill-ikbar kompożituri li nammira ħafna huwa Antonio Carlos Jobim. Kollaborazzjoni ma' mużiċisti u artisti oħra xi ħaġa li nieħu ħafna pjaċir nagħmel, kemm ikun choir, kemm ikun band jew mużiċisti oħrajn, dejjem nieħu pjaċir għaliex inħoss li minn kollaborazzjoni titgħallem ħafna affarijiet u għaddejt minnha fil-fatt. L-ewwel album tiegħi kien ibbażat fuq fil-fatt kollaborazzjoni ma' diversi mużiċisti u anke kompożituri kemm lokali u anke barrani. Kollaborajt ukoll ma' bands fi stili mużikali differenti bħal mużika alternativa lokali, pereżempju il-band Brodu, li jiena jiġini ħafna, jiena fan tal-Brodu. U fil-fatt kont għamilt cover ta' kanzunetta tagħhom mill-aħħar album, kanzunetta li jisimha Miyak Imur. Konna minn arranġament differenti u ġiet għall-qalbi ħafna. Bħalissa qed infittex li nagħmel kollaborazzjoni wkoll ma' xi artisti barranin, xi ħaġa li qiegħda naħdem fuqha bħalissa. Xi ħaġa interessanti u ħelwa li ġrat waqt il-produzzjoni tal-album. Waħda mill-kanzunetti fil-ħoss tal-għabex hija Lill-ommi, poeżija tal-Użar Briffa. Ċempilt lill-prof Adrian Grima tal-Dipartiment tal-Malti tal-Università biex insaqsih xi ħaġa fuq din il-kanzunetta. U qal li lanqas temmen għadni kemm spiċċajt lecture fejn konna qed niddiskutu din il-poeżija u semmajtilhom recording ta' leħen Ruzar Briffa jagħmel intervista fuq ir-radju ma' Jose Aquilina. U kif qed ngħid il-producer tal-album David Vella għal recording ta' Ruzar Briffa nara kif nagħmlu u nġibuh għaliex David xtaq jagħmel esperiment fejn jimmanipula l-vuċi xi vuċi biex jużaw bħala soundscape f'waħda mill-kanzunetti. Għamilna hekk esperiment li ħadem fl-opinjoni tiegħi b'mod eċċellenti għaliex il-mod kif integrat din il-kanzunetta hija xi ħaġa fl-opinjoni tiegħi inkredibbli u xi ħaġa li nibqa' niftakar hekk għal ħafna żmien. Fl-aħħar tas-sena l-oħra ħriġt it-tieni album tiegħi li jismu Il-Ħoss tal-Għabex. Album ta' kanzunetti bil-Malti tal-passat, imma li nataw libsa kompletament differenti fuq stil jazz kontemporanju li jinkludi wkoll elementi ta' mużika elettronika. Huwa proġett li kuntenta ħafna bih.
ħa reviews tajbin bħal pereżempju fil-Jazz Journal Inglis u wkoll rebaħ l-aqwa album bil-Malti fil-Malta Music Awards. Għalkemm kien hemm daqsxejn konfużjoni fix-xena tal-arti u għalhemm sfortunatament minħabba l-pandemija, xorta rnexxinna nagħmlu żewġ konċerti sbieħ fejn daqgħejna mużika tal-album reċentement. Ħadna piċir ħafna għaliex wara xhur li ma nistgħux niltaqgħu flimkien u nagħmlu mużika man-nies li nħobbu rnexxinna nagħmlu dawn il-konċerti. Il-pjani tal-futur qarib kieku kienu li nagħmel xi gigs relatati mal-album anke barra minn xtubna, però sfortunatament kull pjan li kien hemm ġi ikkanċellat u ma nisperaw illi l-futur ikun iktar pożittiv u jirnexxinna nagħmluha dawn il-ġeddi. Inkunu pożittivi.